L-street lifting bħal kif jagħmlu powerlifting hemm 4 lifts minflok 3, fejn inti f'dawn l-4 lifts għandek 3 attempts f'kull wieħed, dejjem tipprova tinkrisja l-weight biex tara x'inhu l-aħjar weight li tista' tagħmel. Nerfa' fuq 260 kilos fl-squat irnexxielni nagħmel fil-kompetizzjoni li għenitni nerbaħ it-titlu. Jisimi Daniel Karawana Mansueto u reċentament ikkompetejt fl-Ace Cup fi Franza fuq l-Istreetlifting. Il-karriera tiegħi fl-Istreetlifting primarjament bdejta approximately daħal Ġunju li għadda. Kont nagħmel training similari bħal tiegħu ma mbagħad nifaltqajt mal-kollega teammate tiegħi Jonathan isu mbuttani biex nibda. Onestament I fell in love with this sport biex niftehmu għax dejjem ħabbejtu wara li kelli nieqaf mill-parkour għax kont ksirt saqajja jisni waħilf ma' dal-isport u sibt ċertu passjoni fih. Kompetejt ġo Franza fl-Ace Cup li hija qualifier għal Worlds u mort tajjeb ħafna, irbaħt il-kategorija tiegħi li hija l-Plus 101. Bħala suċċess bħalissa qiegħed jiena ranked it-tieni fid-dinja fil-kategorija tiegħi u kif ukoll 14th fl-overall categories fl-streetlifting. U ovvjament niġi l-ewwel wieħed mill-ewwel Maltin li mmorru nikkompetu barra u ovvjament għandi ċertu rikordi ta' l-aħjar lifts fil-4 lifts tal-streetlifting. Jisimni Jonathan Fenek, bdejt il-karriera fil-calisthenics da 6 snin ilu, bdejt nagħmel streetlifting sentejn ilu. Jiena niżen 65 kilo u fl-4 lifts differenti rnexxieli nagħmel 20 kilo fil-muscle up, 60 kilo fil-pull up, 100 kilo fid-dips u 140 kilo fl-squat. Flimkien irnexxieli nġib 321 kilo. L-streetlifting bħal kif jagħmlu powerlifting hemm 4 lifts minflok 3, fejn inti f'dawn l-4 lifts għandek 3 attempts f'kull wieħed, dejjem tipprova tinkrisja l-weight biex tara x'inhu l-aħjar weight li tista' tagħmel. Ikun hemm il-judges ukoll biex jgħidulek jekk il-weight tiegħek għamiltix tajba jew le. U mbagħad wara kollox jieħdulek daw in-numri l-iktar numri li kellek madwar dawn l-4 lifts u jkollok it-total tiegħu f'daqqa. Jiġu komparati daw il-lifts ma' kull min kompeta f'competition li għandha x'taqsam fil-streetlifting mondjali, fejn jiena rnexxielni nakkwista l-post ta' 29 fid-dinja. Nixtiequ li fil-futur nerġgħu mmorru nikkompetu, nirrappreżentaw il-pajjiż tagħna wkoll u forsi niftħu dan l-isport tal-Malta biex ħafna nies isiru jafu eżatt x'inhu streetlifting.